L-għodwa tajba. Illum 18 ta' frar, il-Knisja Kattolika tagħti bidu għaż-żmien qaddis tal-40 jum tar-Randan. Nilqakom għal din il-quddiesa ta' ras ir-Randan bir-rit ta' tberik u tqejjid tal-irmiet mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa mill-Kurja tal-Arċisqof. Il-Knisja Kattolika għal mijiet ta' snin qiset żmien ir-Randan bħala wieħed li fih in-nisrani permezz tat-talb, is-sawm u l-karità jagħmel evalwazzjoni sħiħa ta' ħajtu hekk li jasal sabiex ineħħi minn ġo fih dak li mhux qed iresqu lejn Alla. Għaldaqstant huwa żmien fejn in-nisrani jersaq aktar għas-sagramenti, speċjalment dak tal-qrar u tal-Ewkaristija. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bidu llum għal żmien tar-Randan imqaddes. Qegħdin hawnhekk mill-Kappella tal-Kurja miegħi Vigarju Episkopali għall koordinament pastorali Frater Andrea Zaffarese u hawnhekk illum il-ħaddiema tal-Kurja. Nsellem il dawk kollha qegħdin isegwuna permezz tat-televiżjoni u midja soċjali, nistidinkom biex flimkien illum niċċelebraw dan il-jum għażiż li idaħħalna fil-ġranet importanti tar-Randan li huwa żmien għalina ta' tiġdid fil-ħajja tagħna li ħejjina b'għad biex niċċelebraw il-misteru tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Nitolbu Għatina mullejni nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnej Ġesu Kristu Sida li huwa Alla jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej: Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfiq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom. U erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom, għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba u jisobih għall-ħażen. Min jaf jerġax jibdilu jisobih u jħalli barka warajh, offerta ta' ikel u ta' xorb lil-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqa imqazza. Iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu xjuħ, iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-artal ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej u ħajjgħidu: Ħen għall-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' għaż-żebliħ u jiġi fil-sin il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom. U l-poplu ġietu wejra għall-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej.
irroddu ħajr il-Alla. Salm risponsorjali. O Alla, ħen għalina għaġdibna. Ħen għalina għaġdibna. Ikollok ħnina minni, o Alla, fit-jubitek. Fil-kobor tal-ħnina tijek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tijaj. Naddafni mid-dnub tijaj. Flimkien, o Alla, ħen għalina għaġdibna. Għax jien narrafon ħtijieti, id-dnub tijaj dejjem qudiemi. Kontrik biss jien għadnibt, u dak li hu ħażin fajnej kamilt. Flimkien, o Alla ħenna lina għaġdibna. Oħloq fija qalb safja o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Flimkien, o Alla ħenna lina għaġdibna. Rod li lena tas salvazzjoni tiegħek u bispirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Flimkien, o Alla ħenna lina għaġdibna. Qari mit-tenitra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, bħalli kieku Alla stess hija tisejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina, sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni entek. Araw, issa hu iż-żmien tajjeb. Araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smawiet. Mela meta tagħmlu karità, tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom il-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija, biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġġ ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom il-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi, u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek u aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi, u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
Ras ir-Randan huwa il-bib għal żmien speċjali, żmien meta il-Knisja tistedinna nerġgħu nduru lejn Alla jkunu fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna. L-Evanġelju li għadna kif smajna mid-diskors tal-muntanja skont San Mattew għandu l-kliem ta' Ġesu bi proposti pożittivi mimlija mħabba. Ġesu jitkellem fuq 3 pilastri tar-Randan: il-karità, it-talb u s-sawm. Dawn huma fil-qalba tar-Randan fi żmienna. Imma notaw, Ġesu ma jgħidx jekk tagħtu karità, jekk titolbu, jekk issumu, imma jgħid meta. Għax hu jrid jenfasizza li dan mhumiex għażliet sekondarji għad-dixxiplu huma r-ritmu tal-qalb li trid iddur dejjem aktar leħ. U meta jgħid meta, għal 3 darbiet jirrepeti l-istess twissija fuq dawn l-affarijiet tajbin. Tamlux l-opri tajba tagħkom biex tidru quddiem il-bnedmin. Għalhekk mhux qed jitkellem dwar sempliċement dak li jidher minn barra, imma huwa dwar awtentiċità minn ġewwa. Ras ir-Randan qiegħedna quddiem verità ċara għal ħajjitna li nistgħu nagħmlu affarijiet qaddisa għal raġunijiet mhux qaddisa. Nistgħu nagħtu ġenerożità imma nkunu qegħdin nfittxu l-ammirazzjoni tal-oħrajn. Nistgħu nitolbu mod sabiħ u nixtiequ nkunu nnotati mill-oħrajn fit-talb tagħna. Nistgħu nsumu u nsiru kburin bis-sagrifiċċju li nkunu qegħdin nagħmlu. Ġesu juża xbija qawwija, tmurx iddoqq it-trombi quddiemek. Fi żmienu ċerti prattiċi reliġjużi kienu saru teatrali. Id-devozzjoni kienet tirriskja li ssir spettaklu. Kemm hija attwali din il-kelma għal żmienna, forsi aktar ukoll għal żmienna, għax ngħixu f'kultura tal-viżibilità, kollox jiġi shared fuq il-midja soċjali, kollox jitpoġġa l-wiri, anke l-affarijiet tajbin jistgħu jispiċċaw sempliċiment spettaklu. Imma mulej jifakkarna missierek jara dak li hu fil-moħbi. U 3 darbiet f'din is-silta Ġesu jitkellem dwar dak li jsir fil-moħbi. Il-kelma Griega għal moħbi hija kripto, bħal kripta li tkun fil-fatt tissuġġerixxi xi ħaġa moħbija, interjuri mhux viżibbli għall-għajnejn tal-bnedmin. Il-ħajja nisranija mhijiex palk, hija relazzjoni. U Randan jistedinna nerġgħu niskopru l-ispazju moħbi tal-qalb. Ħanħassu lejn dak li qed jitlob minna mod partikolari fir-Randan dawn it-3 li jsemmi Ġesu. Isemmi l-ewwel il-karità li tħeġġeġ fina il-ġenerożità. Il-karità vera tbiddel il-ħarsa tagħna, tallimna naraw dawk illi s-soċjetà tinjora. Meta nagħmlu karità nimmitaw il-ġenerożità moħbija ta' Alla li jagħti kontinwament, li jagħti n-nifs, il-ħajja, l-grazzja. Dan ir-Randan nitolbu mulej biex dejjem jgħinna nkunu ġenerużi u speċjalment li narfu nieqfu mal-fqar u ma dawk li huma l-aktar fil-bżonn. U nagħmlu dan fis-skiet u fil-kwiet bla ħafna daq ta' trombi. Karità bil-flus, flottijiet
huma dejjem bżonjużi, imma wkoll fil-ħin li nagħtu lil dawk li jeħtieġu min jismagħhom, min jissapportihom. Meta Ġesu jitkellem fuq it-talb jgħid idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għala l-bib warajk u itlob il-missierek li hu fil-moħbi. Hawn mhux qed jitkellem biss dwar privatezza, met jitkellem dwar l-interjorità, dwar dik il-kamra imqazza tar-ruħ fejn aħna noqogħdu waħedna quddiem Alla bla maskri u bla spettaklu. Hemmhekk ma nistgħux nimpressjonawh għax hu jara lilin mill-faċċata, jara l-qalb. Miegħu nistgħu nkunu biss onesti u l-onesta hija l-bidu tal-indiema tal-bidla għal ħajja aħjar. Ġesu jitkellem fuq is-sawm u jgħid tqarsu x'wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor. Is-sawm veru mhuwiex wirja esterna u purifikazzjoni interjuri. Ir-randan huwa dwar il-ħelsien tagħna minn ġewwa. Is-sawm iservi biex inqedu f'ordni l-apptiti tagħna. Insummu mhux biss mill-ikel li hu sagrifiċċju, imma wkoll mid-distrazzjoni kontinwa. U nixtieq hawnhekk infakkar fl-appell tal-Papa il-Jun 14 fil-messaġġ tiegħu għar-randan meta jitkellem fuq is-sawm u fuq is-sagrifiċċju. Jgħid għalhekk nixtieq nistedinkom għal għamla ta' ċaħda konkreta ħafna u spiss ftit li xejn apprezzata, jiġifieri dik mill-kliem li bih nidorbu nweġġgħu l-proxmu tagħna. Jgħid il-Papa, ejjew nibdew nżarmaw il-lingwaġġ, nagħtu darna l-kliem li jaqta' fil-laħam il-ħaj, li l-ġudizzju immedjat, il-paroli fuq min mhux preżenti u ma jistax jiddefendi ruħu lil kalunji. Minflok ħanamlu sforz biex nitalmu nqisu kliemna u nrawmu fina il-ġentilezza fil-familja bejn il-ħbieb, fuq il-postijiet tax-xogħol, fuq il-midja soċjali, fid-dibattiti politiċi, fil-mezzi ta' komunikazzjoni, fil-komunitajiet insara. U hekk flok il-ħafna kliem ta' mibeda ikonna kliem ta' tama u ta' paċi. Meta assumu tqarsu xwiċċkom jgħid Ġesu tkerħuħx. Meta ngħixu l-ħajja nisranija kif irid minna hu, din ma ġġibx rusa jew krua imma biss tbissima ġenwina li tkun ħirġa mill-qalb. Rasirandan huwa jum ta' ħafna tama. Jgħidilna li l-bidla hija possibbli, li l-qlub jistgħu jinfetħu, li r-relazzjonijiet jistgħu jfiequ, li l-fidi tista' tikber. Ibdew ir-randan bl-arfin li aħna maħbubin minn Alla li jridna dejjem aħjar. Fit mumenti oħra nisimgħu il-kliem indmu u emnu fil-bxara tajba u l-kliem li jissieħeb it-tqejjid tal-irmiet. L-irmiet mhux maħsub biex b'xi mod ibeżżana, l-iskop tiegħu hu li l-mulej jeħlisna mill-gburja tagħna. Jekk il-ħajja hija dwar il-verità, dwar li neġgħu lura għand Alla, allura l-irmiet huwa don. L-irmiet jgħidilna bil-kwiet m'intix Alla, imma maħbub minn Alla. Jistedinna erġa' lura, l-irmiet ifakkarna li aħna pellegrini mixjin lejn lejt, lejn Kristu rxoxt, lejn ħajja mġedda. Fi żmien 40 jum aħna niċċelebraw il-qawmien, imma llum nieqfu fl-umiltà. Jalla dan ir-randan ma jkunx dwar l-apparenzi, dwar obbligu minimu, dwar li nippruvaw xi ħaġa quddiem l-oħrajn, imma jkun dwar ħaġa waħda biss, li nerġgħu lura għand il-missier b'qalbna kollha. Il-missier jara mhux biss l-azzjonijiet tagħna,
imma l-isforzi tagħna. Jara l-isforzi li ħadd ma jinnota. Jara id-dmuħ li kun moħbi. Jara l-ġlieda kontra tentazzjoni. Jara x-xoqa li nbidlu ħajjitna anke meta naw. Xejn minn dak li jsir bl-imħabba ma jintilef quddiem Alla. U Alla l-missier li jara dak li hu fil-moħbi iwassalna għal ħajja vera. Senmu bil-wifqa, għanamlu ir-rit issa ta' tberik u tqejjed tal-irmiet u tieżis bl-umiltà kollha nitolbu lil Alla l-missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna b'xhieda ta' ndiema. U Alla inti tħenna lina meta numiljaw ruħna qudiemek u bitpattija li nagħmlulek it-taffil kollha tiegħek għalina. Fiħnina tiegħek isma' t-talb tagħna, kun twajjab magħna mulej u sewwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna għaddejja tiegħek fil-bidu ta' dan ir-randan sejrin inqedu fuq rasna biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa nkunu ħejjejna ruħna u saffejna mid-dnub jistħoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa il-misteru tal-għid ta' Ibn Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Sejju flimkien irresqu it-talbit tagħna lill-Alla, nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek jew tistedinna għal dan iż-żmien qaddis tandiema nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex ir-Randan iservi għalina żmien ta' purifikazzjoni tiġdid biex qalbna tkun tista' dejjem aktar tkun qrib tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għallimna mulej nitolbu fis-skiet faqda sħiħa miegħek biex inkunu tassew noġbuk fil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex il-karità li nagħmlu tkun tassew taġid għan-nies nagħmluha mhux għalajn in-nies biex nidru imma biex nagħtu glorja lilek u ngħinu minnu fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li kif talab minna l-Papa aħna nsumu wkoll mill-kliem li jista' jkun ta' tfixkil li jweġġa lill-oħrajn imma nkunu tassew bi kliemna strumenti ta' paċi u ta' ġid nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej mnidejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li qegħdna fuq l-artal tiegħek. B'solenità kbira sejrin offrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-Randan nitolbuk li b'emil tandiema u mħabba inrażnu fina il-ġibdiet ħżiena u nitnatfu minn dnubietna ħalli nitħejjew kif jixtaq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna ntrażżam fina drawwiet ħżiena, terfana ruħna lejn is-sema, tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddilna ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, jemmuk id-dominazzjonijiet jitredu dimek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet ma' s-serafin u l-qawit tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ila nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima ntennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek min ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nberkuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dobietna, ma naffru minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tierba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf.
Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li s-sagrament li rċevejna jkun tajnuna lina biex is-sawm tagħna ikun joġbok u jiswilna għal fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika f'Ras ir-Randan mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja tal-Arċisqof. Inħeġġukom biex f'dan iż-żmien tieħdu sehem fis-sagramenti u tattendu għall-eżerċizzji spiritwali. Omna Marija, ejna nimxu ma li qed jitlob minna l-Papa biex f'dan ir-Randan nitalmu nagħtu widen għall-kelma ta' Alla. Ħalli s-sawm tagħna ikun sawm li jissarraf f'rispett lejn kulħadd, speċjalment fl-għażla tal-kliem ta' bejnietna u nagħmlu sforz biex nitalmu nrawmu fina il-ġentilezza lejn xulxin. Nawguralkom il-jum it-tajjeb u Randan qaddis.